B'investiment ta' 80.000 euro fl-ħarjim waslet f'pajizna karozza speċjalizzata ma' amrab li t-permetti l-persuni b'dizabilta jitalmu jisuqu fil-waqt li jibqaw fil-sġu tar-roti. Barra minn kien għataw kol taħriċa posta l-seba occupational therapists u l-żewċa li ma sewqan li jahdmu ma l-Aġenzija Support u madrittijiet tal-Allied Health biex għunu jistaw iħarġu l-personi b'dizabilta din il-vettura. E taħriċ enfasizza l karatteristiċi differenti ta' din il-vettura fl-imkien ma użu u l-benefiċi taħa għal-personi b'dizabilta. E timirċi għaw kol tahriċ Birmingham pala parti minn mizura tal-budget. Waqt zjara bizwit il-ċentru ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support fal Il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur, Giulia Farrugia Portelli, għalet li dan u pass iħor biex persuni b'dizabilta' jkollhom ħajja aktar indipendenti, għax b'in inizjattiva aktar persuni b'dizabilta' Se jkunu jistaw suq. Dan u proġett li verament jemmen fl indipendenza tal-personi b'dizabilita li anke jekk persona tkun fuq is sġġu tal-roti tista xorta s-suq il-vettura. U l dan u għazmena ċitanti fejna raw aktar personi b'dizabilita li igawdu min dawn l-iskem li għajnum ikunu aktar indipendenti. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver ċekluna għalli dan il-serviz specializzat fl-imkien ma uħrajn motijam il-ċentru Sonja Tanti juru l-impen tal-aġenzija biex ti l lajxin independenti u l inklużjoni Bħala parti wieħed mis servizzi li toffri dan l-Independent Living Center hemm il-Motor Driving School hemm fejn malma persuni b'diżabilità fuq il-karozzi li huma adattati. Waħda mill-karozza li ġibna l-aħħar huwa dan il-van li huwa mammar mod assolut <muchas> biex persuna li tagħmel użu minn siġġu tar-roti tkun tista' l-istess karozza <muchas> mill-istess <muchas> siġġu tar-roti.